Simon Busuttil għandu l-kwalitajiet kollha li jien irrid f'lider tal-Partit Nazzjonalista. Dan kliem Ann Fenech, il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, li f'intervista ma' Times of Malta komplet fis-serje ta' difiżi għal kap nazzjonalista li ftit tal-jemilu ħabbar li kien se jirtira minn din il-kariga. Hawnhekk qalet li diffiċli għaliha titkellem dwar kwalitajiet għal kap ġdid tal-PN għaliex dawn il-kwalitajiet huma kollha preżenti f'Simon Busuttil. Fid-difiża tagħha Fenech issostni li Simon Busuttil dejjem ħa azzjoni meta kien hemm xi ħaġa ħażina fil-partit u li ħoloq a feel-good factor fil-Partit Nazzjonalista. Tul l-intervista Ann Fenech qalet li ma taqbilx mad-deċiżjoni li ħa il-poplu fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet. U wara l-ikbar telfa li ġarrab il-Partit Nazzjonalista mill-Indipendenza l-hawn, issuġġerixxiet li t-telfa waslet għaliex il-Partit Laburista għamel il-pjaċiri, prattikament allegazzjoni ta' xiri ta' voti. Dan fil-waqt li qalet li ma temminx li l-Partit Nazzjonalista għamel xi żbalji fil-kampanja tiegħu. La li jiffoka wisq fuq il-korruzzjoni mingħajr proposti konkreti, la fin-nuqqas ta' kredibilità, la biskemi dubjużi bħaċ-ċedoli u lanqas bis-serħan fuq il-kitbiet ta' Daphne Caruana Galizja.